Aktar trasparenza bil-flus tal-poplu, dan huwa lan tal-att tal-liġi dwar ir-responsabilità fiskali approvat mill-Parlament fl-aħħar jiem. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna fisser dan bħala pass importanti. Fost oħrajn se jitwaqqaf kunsill fiskali bi 3 ekonomisti indipendenti li se jaraw l-infiq tal-Gvern u li se jkun inkarigat bil-monitoraġġ tar-regoli fiskali. Il-Ministru Cicluna fisser kif dan jitfa' obbligi fuq il-Gvern. Għanna sa nibdew bil-qoddim, ġifiri din il-liġi sa titlob l-Gvern. Kważi s-sena kollha, kull xarrejn, id-dejjem irid jagħti xi rapporti li qiegħdhom fuq il-mejda tal-Kamra, għandna statement li tisim il-Prim Ministru jiffirmah u anke l-Ministeru għall-Finanzi dwar l-istrateġija 3 snin li ġejjin, il-budget ma jibqax dik il-ħaġa sigreta jekk jolli is-sigaretti biss, qed nitkellmu fuq il-flus tal-poplu li jridu jintefqu u anke jinġabru. Dan l-att huwa pass il quddiem fuq istituzzjonijiet li diġà jeżistu. Li kellna bil-Public Accounts Committee u anke bil-Awditur Ġenerali huma istituzzjonijiet li jagħmlu post-mortem meta jinqara inċident jew sparparja ta' flus u bad naraw għal xiex, imma jkun too late. Barra minn hekk kull organu tal-Gvern irid jippreżenta pjan finanzjarju għal 3 snin li jkun aġġornat sena b'sena skont l-andament ekonomiku tal-pajjiż. Din il-liġi għandha l-mira li żżid l-effiċjenza fl-infiq tal-Gvern li min iħallas it-taxxi se jkollu serħan il-moħħ bil-kontrolli tal-Gvern u li l-flus qed jintefqu aħjar. Din il-liġi għandha wkoll lan li tiġġieled l-evażjoni tat-taxxa u tippromovi wkoll l-użu tal-mezzi elettroniċi tal-pagamenti. Huwa tenna kif se jibda jsir rapport annwali li jkun diskuss fil-Parlament. Proċess sħiħ illi se jpoġġi lilna issa bħal pajjiżi avvanzati f'dak li huwa skrutinju bil-qudiem tal-budget tal-Gvern.